ġejjin sfidi kbar quddiem l-Ewropa kif semma tajjeb Jamie. U għalhekk kulħadd irid jitbed dan il-ħabel biex dal-pajjiż immexxuh il quddiem. Però biex dal-pajjiż jimxi l-qoddim, fl-ewwel lok irid ikollu Prim Ministru li jixraqlu. Irid ikollu Prim Ministru rispettat. Irid ikollu Prim Ministru ta' kuxjenza. Irid ikollu lil dak ir-raġel imexxi lil dan il-pajjiż, imexxih minn qalbu, imexxih viżjoni, imexxih determinazzjoni, illi minkejja l-awx, kollu kapaċi inkomplu mexjin il-qoddim. Segu l-episodji kollha ta' Herġin fuq www.herġin.org.